nikkantaw flimkien. Qabel nibdew il-qudiesa nixtieq infakkarkom li il-ġabra li sejra ssir dalgħodu sejra tkun kollha b'risq il-bini tad-dar tal-irtieri. Min qalbi ningrazzjakom għal ġenerożità tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħajr nagħtu l-Alla għal ġejt li hawn madwarna għad-dinja li marjatina. Hekk kantajna fil-bidu ta' din il-quddiesa. Ejjew nagħtu ħajr lill-Alla għal dak li qegħdin nagħmlu issa. Dejn l-ikla li huwa ħejja għalina l-koll. Li għalija aħna l-koll mistiednin. U aħna li qegħdin hawn ilqajna l-istedina tiegħu. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna hija għalik ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Roħ Marien u Michael Grek. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Iċċekken u ssib grazzja quddiem il-mulej. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Ibni, kun ġwejjed fix-xogħol li tagħmel u tkun maħbub iktar minn wieħed mill-quh min-nies. Akbar mint iktar għandek iċċekken ruħek u ssib grazzja quddiem il-mulej. Ħafna huma l-imkabrin u l-imseħbin, imma l-mulej jikxef lillum lill-misteri tiegħu. Għax kbira is-seta tal-mulej, imma msebbaħ minn nies umli. M'hemmx duwa għal bniedem kollu kburija, għax din ħaxixa ħażina beruqa mxenxla fih. Min għandu l-erf jifhem il-proverbi u l-għaref ħerqan li kollu min jisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien u Alla ntejjed dar għall-fqajjar. Ngħidu flimkien u Alla ntejjed dar għall-fqajjar. Il-ġusti jitennu quddiem Alla jifirħu jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej, qabżu bil-ferħ quddiemu, ngħidu flimkien u Alla ntejjed dar għall-fqajjar.
missier lil Tima u difensur ta' Romul, ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma waħedhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom ngħidu flimkien o Alla int ħejjejt dar għall-fqajjar. Xita bil-kotra intbat o Alla fuq l-art wirt tiegħek u meta kienet bilaċ int ħejjejta il-poplu tiegħek għammar fija fit-tjubitek o Alla għall-fqajjar ħejjejta ngħidu flimkien o Alla int ħejjejt dar għall-fqajjar. It-tieni qari. Intom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, intom ersaqtux lejn in-nar materjali u jħeġġeġ ta' Sinaj, lejn dak is-swiet u dlam u rifnu, lejn dak id-daq ta' tromba u ħoss ta' kliem li dawk li kienu jisimgħu talbu bil-ħerqa biex ma jkellimhomx aktar. Immintom ersaqtu lejn il-muntanja ta' Sion u lejn il-belt ta' Alla l-ħaj li hi Ġerusalemm tas-sema. Ersaqtu lejn eluf ta' anġli f'ġemma ferriħa, lejn il-ġemma tal-uliet ewlenin li jisimhom hu miktub fis-sema, lejn Alla li mħallef ta' kulħadd, lejn l-erwieħ ta' nies tajba u perfetti, lejn Ġesu il-medjatur ta' pad ġdid, il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla kjoġobkom qulu fl-Evanġelu. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi jgħid il-mulej u talmu minni għaliex jien ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Darba kien is-Sibt. Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu u huma għadu għajnejhom fih. Billi raba għajnejh kif il-mistednin bdew jażlu il-postijiet ta' quddiem fil-mejda għalilhom din il-parabola. Meta wieħed jistiednek għal xi festa tat-tieġ, tmurx toqgħod fil-post ta' quddiem li ma jkunx hemm xi mistieden aqwa minnek u dak li jkun stieden lilek u lilu jiġi fuqek u jgħidlek għati il-post lil dan u int imbagħad brexa ta' mistija fuqek ikollok tieħu il-post tal-aħħar. Għal kontrarju, meta tkun mistieden mhurx teħed fil-post tal-aħħar biex meta jiġi dak li stiednek jgħidlek ħabib itla f'post aktar il fuq u dan ikun ta' ġieħ għalik quddiem dawk kollha li jkunu fil-mejda miegħek. Għaliex kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Imbagħad qal ukoll lil dak li kien stiednu. Meta tagħti jikla jew pranzu tistidienx lil ħbiebek, lil ħutek, lil rabatek, anqas ġirinonja, għax għandhom nejn imbagħad jistiednu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għal kontrarju, meta tagħmel ikla stieden il-foqra l-matubin, it-sopop il-omja u ħienijent għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir. Imma jroddulek Alla meta il-ġusti iqumu għal ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Naħseb mhux darba u tnejn iltqajna ma' xi persuna li tgħid ħafna kliem sabiħ u għaref
Imma mbagħad minn dak kollu li tgħid dik il-persuna ma tgħix xejn, ma tagħmel xejn. U allura x'ikun il-ġudizzju tagħna? Dik paroli biss għandha. Dan nistgħu ngħidu ħalina l-koll. Imma ibqgħu ċerti żguri li ma nistgħux ngħidu ħal Ġesu. U l-mulej Ġesu dal-għodu meta qalilna tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Ġesu dan ma qalux bil-paroli imma qalu bil-fatti. Ma forsi hawnhekk tajjeb li ċċaraw xi tfisser il-kelma umiltà. Għax ħafna drabi naħsbu li umiltà jfisser li inti tkasbar lilek innifsek. Ikollok sfiduċja fik innifsek, twaqqa lilek innifsek, tibda tirraġuna li inti m'inti kapaċi għal xejn. Dik mhux umiltà eżjes. Imma l-umiltà tafu x'inhi? L-umiltà jfisser issib postok u titfa' ħarstek u tagħmel iċ-ċentru ta' ħajtek mhux lilek innifsek imma lill-oħrajn. Il-mulej Ġesu qalilna fil-versett tal-Vanġelu jiena qalb ħelwa u għumli. Ħanaraw ftit xi twassal x'għamel Ġesu fejn hu urilna l-umiltà tiegħu. Is-Salm responsorjali jgħidilna mill-ewwel. O Alla, int ħejjejt dar għal fqajjer. Fil-Vanġelu lil dak il-Fariżew li stiednu għall-ikel, l-ewwel ħaġa li qallu meta tistieden in-nies, tistidinx il-lonja, tistidinx il-ħbiebek, il-qrabatek, għodu attenti. Hawnhekk Ġesu mhux jgħidilna li m'għandniex niltaqgħu ma' xulxejn altru. Imma qed jgħidilna għax hawnhekk il-linja fina li ħafna drabi aħna m'aħniex kapaċi naqbżuha. Hawnhekk Ġesu qed jgħidilna jekk inti anke stedint il-qrabatek, inti tistedinhom biex turihom li l-ferħ tiegħek u li tkunu flimkien u li huma dawk li inti stedint jagħmlu parti mill-ħajja tiegħek. U inti stedinthom għax huma tassew ħbiebek, għax hemm relazzjoni bejnietkom ta' imħabba. Mhux stedinthom biex ipattulek. Ħafna drabi aħna nagħmlu dan kollu anke tgħidu li imma aħna umani, iva. Imma nisemgħuha għamilt tant miegħu, intom tant lanqas grazzi huma kapaċi jgħidulek. Veru, tuġek qalbek meta jiġri dan. Imma int biex inti qalbek ma tuġek xi trid tagħmel? Għamil din il-mistoqsija u għejt imma jien għalfejn entom il-dawn il-persuni. Jien għalfejn stedintom. Il-missier ikompli jissalm lill-iltiema u d-difensur tar-Romol. Alla u l-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti dar lil dawk li huma weħidhom, lil ħabsin bir-ries joħroġhom. Araw ftit biex ma ngħidx imbagħad is-sentenza li tiġbor kollox dwar Alla, dwar Ġesu Kristu, dik li jgħidilna San Pawl meta jgħid Alla ma għax ifittex tiegħu li hu daqs Alla
tneżza minn kollox, sar bniedem bħalna, f'kollox minn barra id-dnub. U dan Ġesu kompla u rieħ. Hawnhekk il-Vanġelu tal-lum qed naraw il-Ġesu qiegħed fikla. Din l-ikla fiex tfakrek? Hawnhekk qiegħed il-mistieden. Imma meta hu kien is-sit tal-mejda, meta hu fl-aħħar ċena ġabar madwaru l-apostli biex jurihom li huma l-mistednin tiegħu, u San Ġwan juża dik il-kelma sabiħa u ħabbhom għall-aħħar. X'għamel? Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-bantar, libes il-fardal u beda jaħsilhom saqajhom. U dak il-ġest li jagħmel Ġesu fl-aħħar ċena, dak tafu min kien jagħmlu lill-mistednin tad-dar fi żmien Ġesu. L-iskjavi lill-mistednin li qabel jidħlu id-dar kienu jaħslulhom saqajhom. Ġesu li ju Alla li ju ta' min iqimu, imma huwa wkoll jinżel u qim lili u lilek. Il-mulej Ġesu jinżel arku btejħ qudiemna. Ħafna drabi aħna naħsbu li aħna rridu ninżlu arku btejna quddiem Alla, hekk sewwa u xieraq. Imma ninsew li l-ewwel li niżel biex jerfa' l-umanità tiegħi, dik l-umanità li hija fraġli, kien Alla nnifsu. Għalhekk hawnhekk Ġesu qed jagħtina dan is-sens ta' kif aħna għandna ngħixu ma' xulxejn. U qed jgħidilna titkabbrux, għax min jitkabbar ħajjieħu tiżbita kbira. Imma bqgħu f'postkom u l-kobor tagħkom taf fejn għandkom tkejluh minn kemm jiena u int kapaċi nħobb, minn kemm jiena u int kapaċi nilbes il-fardal u naqdi għax inħobbok, mhux għax nibża minnek, mhux għax obbligat. Għalhekk Ġesu qed jgħidilna llum siru wixbħuni, kunu umli. Intom araw ftit. Araw anke fuq il-post tax-xogħol tagħkom, fil-familji tagħna. Ħafna drabi għalfejn nillitikaw u ma niftehmux. Għax xi ħadd jaħseb li jaf kollox. Għax xi ħadd jaħseb li l-kelma tiegħu biss tajba. Għax xi ħadd tiħares lejh innifsu u ma jagħtix każ dak li hemm qudiemu. U allura meta jien inħares lejja nnifsi, jien bla marrejt ħanitolla fuq dawk li hemm qudiemi. U Ġesu qed jgħidilna, qed jagħtina dan il-parir. Ħarstek titfaħħix fuqek, imma tfaħħa fuq min hemm quddiemek. Biex dak li hu quddiemek tapprezzah. Għalhekk hawnhekk Ġesu anke fil-Vanġelu il dan il-Fariżew jgħidlu, u dak li qed jgħid il-Fariżew qed jgħidu lili u lilek. Għax din il-kelma tottalina wkoll. Għaliex żgur li aħna ħafna drabi qed l-affarijiet nemmnuhom imma mbagħad niġi biex impoġġihom fil-prattika insibha jibsa. Kemm ikunu ngħixu ħajja isbaħ u aktar kuntenti irriflettu ftit kieku nilqgħu din il-kelma ta' Ġesu. Ġesu dan il-kliem qed jgħidulna mhux biex jikmanda fuqna tafux, imma x'iriedna ngħixu fi sliem, kuntenti bejnietna. Għalhekk dan id-diskors jagħmlu f'ambjent ta' ikla, f'ambjent ta' festa. Il-mulej jridna ferħanejn, il-mulej jrid li ħajjitna tkun f'ambjent ta' festa,
Intom irriflettu ftit. Kif qegħdin niċċelebraw in-nisrani, kif jiċċelebra l-ġurnata tal-Ħadd? F'ambjent ta' festa l-koll flimkien mistiedna għall-ikla mhux li aħna għamilna lil mulej, imma li l-mulej għamel lili u lilek. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla. Min hawn ftit ieħor, il-mulej se jiridur fuqna u jidilna dan hu ġismi li jingħata għalikom. Dan huwa l-mulej Ġesu. Li jagħti mhux minn dak li għandu, imma jagħti lilu nnifsu. Intom maraw anke fil-ħajja tal-familja, anke bħala ġenituri. It-tfal u lietkom, anke jekk kibru, biex jieħdu pjaċir. Li tagħtihom ftit flus, jew li jibqgħu jħossu tassew li inti tħobbhom. Hawn hi d-differenza. Li huma jħossu li huma maħbubin. L-imħabba eżies, l-imħabba vera ma tridx flus. L-imħabba vera toħroġ mir-rispett, mill-għoża li jien għandi għalik. U għalhekk Ġesu hawnhekk qed jgħidilna ilqgħu il-foqra. Tibqgħux taraw il-foqra bħalli kieku huma xi ħaġa inqas minnek, allura mela jien ħanejnhom. Le, kemm nisemgħu għadin bħalissa f'dawn il-vaganzi tas-sajf ikun hawn ħafna gruppi ta' żgħażagħ li jmorru jagħmlu xogħol ta' volontarjat. U meta jiġu lura, x'jgħidulek, x'tgħidilhom x'nistaqsik? Kważi kulħadd jgħidlek l-istess kelma. Mort minn għalija li ħanejnhom jien u aktar tawni huma milli tajthom jien. Aktar imlew li qalbi huma u l-ferħ li sibt hemmhekk ma sibtux quddiem it-television, ma sibtux waqt li kont nilab bil-mobile. U hemmhekk m'għandhom xejn u ġejna hawnhekk kuntenti. Għalfejn dan eżies? Għax hija l-imħabba sinċira li timla lil qalbna. Ejjew nilqgħuh dan l-invejt tal-mulej Ġesu. Ejjew nitolbu l-għajnuna tal-Ispirtu Santu biex aħna nkunu nies li kapaċi nilqgħu suġġeriment, nies li kapaċi naraw id-difetti tagħna, imma naraw fl-ieħor it-tajjeb mhux id-difetti tiegħu. Biex inkunu nies li kapaċi ngħixu aktar ma' xulxejn bħala familja. Ejjew inħallu il-kelma ta' Ġesu li hija kelma tal-imħabba iddawwal u tmexxi il-ħajjitna. Inqumu bil-wifqa. Ejjew inpoġġu l-fiduċja tagħna fil-Alla. Ejjew inġeddu l-iva tagħna li nimxu warajh. Dan huwa l-kredu. Ejjew naraw li l-kredu ma jkunx biss paroli, imma jkun l-iva soda tiegħi li jien ħanistinka biex nirbaħ fuq l-egoizmu tiegħi. Li jien bl-għajnuna ta' Alla ħanamel ħilti biex insir nixbħu. U għalhekk ngħidu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' ġib il-glorja
biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti eżiż fi Kristu Ġesu Alla urjena l-imħabba tiegħu. U iva iħares lejn iċ-ċokon tagħna u għalhekk sar għalina għaddej jew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja, għalina lkoll membri tal-Knisja biex insiru dejjem aktar ġbija ta' Kristu li jaqdi l-umanità nitolbu. Għall-gvernijiet sabiex jaħdmu mhux tant biex isaħħu il-poter tagħhom, iżda jaħdmu għall-ġustizzja u għall-paċi ħalli kull bniedem jikseb u jgħix id-dinjità tiegħu nitolbu. Għalina l-koll inġbarna għal din il-mejda ewkaristika li għalina il-mulej ħejja biex nimtlew bl-imħabba u insiru ħobs maqsum għall-oħrajn nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk mulej tkompli tbierek il-familji tagħna. Għamel li huma tassew isiru jixbħuk u jħabbirku ħalli jikbru flotja tagħhom lil xulxejn nitolbu. Nitolbuk mulej biex tilqa' id-batija il-biżgħat tilqtih il-qalb ta' ħutna l-morda. Għati l-għajnuna meħtieġa lil dawk kollha li jduru bihom. Għamel li huma fik isibu sosten, għajnuna u faraġġ nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti tixħed ħarstek fuq iċ-kejknin u għal midneb mhux kundanna għandek, iżda għandek il-maħfra. Għatina l-Ispirtu tiegħek u għenna nħarsu mhux tant lejna infusna biex ma nitkabbrux, iżda lejn ħutna biex nuruhom l-imħabba tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej, għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int fl-imħabba u l-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lill-ibnek il-waħdieni biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra jdnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk
u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati bħal ħobs radd il-ħajr qasam taħal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċe jireġerad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċe ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xirret għalikom u għal-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħaq u l-kalċe tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqblu. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitolbu flimkien. Anke l-kelma titlob trid tfakkarni li jiena tal-lab minix aħjar minn ħadd ieħor, minix aħjar mill-fqejjer. Aħna l-kol kemm aħna tal-laba għall-imħabba ta' Alla. Aħna l-kol sejrin nitolbuha ngħidulu ħobżna ta' kuljum matina llum. Ma nitolbuhx biex jagħtina l-ħobż lili, imma għatina. Araw kif il-mulej Ġesu dejjem jenna nitfaw ħarsitna fuq xulxin. Waqt li jien nirċievi l-maħfra, jiena mistieden biex nagħti l-maħfra. U għalhekk ejjew b'umiltà ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna
u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħilna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dunubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Il-mulej mhux biss għadda jservina, imma saru għalina l-ikel. Biex aħna nisiru nixbħuh billi nitalmu niddedikaw il-ħin tagħna mhux tant għalina nfusna imma għal xulxejn. Il-bniedem juri l-kobor tiegħu mhux minn kemm jitkabbar imma minn l-umiltà tiegħu. Hekk jgħallimna l-mulej. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' imħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex aħna wkoll naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Siedna. Nixtieq nappellalkom hekk għandna ċans ta' kif verament naqdu lil xulxejn dal-għodu billi minnu f'saħħtu u nħeġġu biex imur u jagħti id-demm fil-berġa tax-Xewkija. Dan tistgħu tagħmluh minn issa sas-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx sintendi tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.